L-aħbar ta' twaqqif ta' kumpanija ġdida li ħadet fidejha il-landing slots tal-Air Malta u li applikata l-liċenza biex tħaddem linja tal-ajru kompli tissaħħaħ l-ispekulazzjoni li l-gvern iwaqqaf linja tal-ajru ġdida jekk in-negozjati mal-piloti ma jirnexxux. Il-Gazzetta Malta Today tirrapporta li fil-waqt li r-raġuni uffiċjali mogħtija mill-gvern li twaqqif tal-kumpanija kienet mossa sabiex jissalvagwardja l-islots li għandha l-Air Malta, sorsi li tkellmu mal-Gazzetta qalu li dan jista' jkun ukoll pjan ta' kontinġenza jekk jibqa' ma jintlaħaqx ftehim mal-piloti. Il-Gazzetta tikkwota sorsi li qalu li fil-waqt li l-gvern għadu qed jittama li jintlaħaq ftehim fl-istess waqt ikollu alternattivi biex ma jispiċċax daru mal-ħajt. Fil-każ li ma jintlaħaqx ftehim, il-gvern iċaqlaq il-ħidma għall-linja tal-ajru ġdida u jkollha fidejha l-islots li sa aktar kmieni din il-ġimgħa kienu tal-Air Malta. Minkejja l-pressjoni li qed issir fuq il-piloti, inkluż mill-Prim Ministru stess waqt il-laqat politiċi tal-ħadd filgħodu, qatt m'hemmx qbil bejn il-gvern u l-Assoċjazzjoni tal-Piloti, l-ALPA. Il-Ministru Konrad Mizzi li wara l-elezzjoni ġenerali ingħata r-responsabilità tal-Air Malta kien ilu jpoġġi pressjoni. F'Settembru li għadda u għeddet li jekk ma jintlaħaqx ftehim, il-gvern jagħlaq l-Air Malta u jerġa' jiftaħ linja tal-ajru bħaddiema ġodda. Bit-twaqqif tal-kumpanija tal-gvern aktar kmieni din il-ġimgħa, jidher lill-gvern jinsab passi qreb biex din it-theddida tidħol fis-seħħ.